Ikompli jiżdied l-inkwiet fih dan il-Partit Nazzjonalista kif is-sitwazzjoni finanzjarja prekarja tkompli taggrava. Din l-istorja ġiet irrappurtata minn The Times wara li numru ta' ħaddiema tal-Partit Nazzjonalista tkellmu ma' dan il-ġurnal fuq l-inkwiet finanzjarju li l-Partit Nazzjonalista għaddej minnu. Dawn il-ħaddiema sostnew li għalkemm il-partit kien ilu jaf li s-sitwazzjoni finanzjarja tal-Partit Nazzjonalista kienet sejra mill-ħażin għall-ar, xorta waħda baqgħet qatt ma ttieħdet azzjoni biex issa se jkollhom iġorru l-pis tad-deċiżjonijiet ħżiena il-ħaddiema stess. Dan hekk kif Pawlu Borċolovier fl-laqgħa li nżammet il-ħamis li għadda fid-Dar Ċentrali ħabbar li ser jkunu qegħdin jitilfu l-impjeg tagħhom numru ta' ħaddiema li jaħdmu mal-kumpanija Medialink Communications. Waqt il-laqgħa tħabbar ukoll li l-kumpanija sussidjarja tal-Partit Nazzjonalista Medialink ser tiġi riformata u bekk għad ta' part-timers ser jitilfu xogħolhom. Il-ħaddiema li mhux ser tkun l-ewwel darba li ma ħadux il-paga fil-ħin qalu li jinsabu fil-għamat dwar il-futur tagħhom għaliex qatt ma nataw xi forma ta' spjegazzjoni tal-vera sitwazzjoni li l-partit jinsab fiha. Il-Partit Nazzjonalista għandu mal-150 persuna li jaħdem miegħu u bħalissa di eżerċizzju biex jara ser isir minnhom. Waqt il-kampanja elettorali kien sar magħruf li biex isolvi parti mill-problema finanzjarja tiegħu, il-benefattur żar infassallo kien għadda somma kbira ta' flus f'forma ta' self.